Fl-ewwel 6 xhur tas-sena d-dwana rnexxielha tikkonfiska aktar minn 9,900,000 sigaretta tal-kutrabandu u ftit aktar minn 78 kilogramma tabak. Ma' One News, l-uffiċjal ta' dwana Sur George Agius spjega kif bl-investiment ta' 3,100,000 euro inxtraw żewġ scanners b'wieħed stazzjonat fiss il-Port Hillis u ieħor b'faċilità li jittieħed f'numru ta' postijiet differenti. B'investiment qawwi li rċevejna dal-aħħar fejn investejna f'żewġ scanners ġodda, id-dwana ta' Malta tiżid ħafna fir-riżultati tagħha. Fil-fatt dis-sena diġà ħassejna li se naqbżu s-sena li għaddiet rigward intaċċazzjoni ta' containers għaddejjin mill-territorju Malti. Mhux barra minn dak, imma anke fl-aspetti u każijiet domestiċi. Matul dawn is-sitt xhur, id-dwana rnexxielha tinterċetta 8 kilogrammi droga kannabis kif ukoll 2 kilogrammi kokaina. Is-Sur Agius spjega kif bejn Jannar u Ġunju id-dwana rnexxielha taqbad 19 pakkett mill-posta illi kellhom ammonti żgħar ta' droga u ġew referuti lill-Pulizija. Dawn ir-riżultati inkoraġġanti mhux biss jinħassu fil-qabdiet tax-xorb, drogi u sigaretti, imma wkoll f'qabdiet ta' oġġetti folos. Sa issa dwana rnexxielha taqbad mal-kważi 100,000 oġġett tal-kutrabandu, fosthom 76,500 par żarbun li ddaħlu f'Malta. Il-qabdiet li tagħmel id-dwana ma jinkludux biss oġġetti li ser ikunu qed jaslu hawn Malta, iżda wkoll affarijiet li jgħaddu minn pajjiżna sabiex jilħqu d-destinazzjoni finali tagħhom. Fost dawn, id-dwana rnexxielha żżomm 3,300 tank lejn il-Libja illi suppost kien fihom vitamini għall-oġol. Intant il-ġlida ta' dwana kontra oġġetti tal-kutrabandu qed tkompli tissaħħaħ permezz ta' aktar minn 100 uffiċjal ġdid f'diversi taqsimiet.